Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Saqaf ta' wieħed mill-akbar ġibjuni li għandha l-Korporazzjoni tal-Ilma b'medda ta' 6319 metru kwadru ġie trasformat f'faċilità solari li jiġġenera biżżejjed enerġija nadifa għal 365 residenza. L-installazzjoni tinkludi kważi 2200 pannella fotovoltaika b'kapaċità totali ta' megawatt. B'hekk qed tiġġenera l-elettriku mill-enerġija solari u tnaqqas mal-296,000 kilo ta' tniġġis tal-karbonju fis-sena. Dan l-investiment ta' 1.6 miljun euro sar f'kollaborazzjoni bejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Malta Developers Association. Fi żjara li għamlet il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli, irrimarkat li dan l-investiment ser itejjeb is-sostenibilità tal-operat tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fil-waqt li tikkontribwixxi biex Malta tilħaq il-miri ambjentali dwar il-klima. L-an tal-kumpanija huwa li tkun net zero fejn jidħol impatt ambjentali, fejn jidħlu emissjonijiet u fejn jidħol ukoll emissjonijiet tal-karbonju. U b'dan il-pass li nkomplu wkoll nżidu r-rinnovabbli flimkien ma' inizjattivi oħra li qiegħda tagħmel il-kumpanija li hija responsabbli mill-ilma, l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, qegħdin naraw li verament din il-korporazzjoni tibqa' mixja fi triq sostenibbli sew ambjentalment, però anki soċjalment u anki dak ta' governanza. Il-faċilità tal-enerġija mix-xemx f'Taqali tagħmel parti mill-pjan tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma biex gradwalment tiddekarbonizza l-operat tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja qal li l-korporazzjoni qed tieħu r-responsabbiltajiet ambjentali tagħha b'serjetà kbira. L-antana huwa nagħmlu iktar binqas, fil-waqt li ntejbu l-kwalità tal-ilma, fil-waqt li qed nżidu produzzjoni, nżidu trattar ta' dranaġġ, qed nagħmlu dan binqas. Binqas jiġifieri dan il-kost qed inġibuh bil-leakage management, inqas enerġija biex aħna nagħmlu dan. Il-President tal-Malta Developers Association, Michael Sivala, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal proġetti ta' dan it-tip. Iktar ma jkollna enerġija rinnovabbli, iktar ħajkun hemm il-pis fuq il-gvern illi jħallas għajnuniet. Aħna fl-aħħar mill-aħħar kuntenti b'dal-proġett u nibqgħu ninkoraġġixxu jsiru iktar.